Jisimni Eliana Gomez Blanco, għandi 17-il sena u studenta nistudja l-chemistry u l-biology. Permess ta' Songcraft konna fl-isen nitgħallem u ħanimxi l-qudiem fil-karriera tiegħi u naħdem ma' artisti kbar kif ukoll artisti li għadhom ġodda fix-xena u jgħinuni nikber u nesprimi fil-karriera tal-mużika tiegħi. Il-proċess f'Songcraft kien wieħed vera sabiħ, tallemt ħafna u għadni qed nitgħallem s'issa. U għet jajni nimxi l-qoddim u jajni nesprime li l-nifsi iktar. Nispera li toġobkom il-prestazzjoni tiegħi.